Id-Duka ta' Kent jinsab f'pajjiżna żjara qasira fejn matula sellem il-memorja ta' dawk kollha li mietu fil-gwerer. Il-Prinċep Edward, illi għandu 83 sena, żar iċ-ċimiterju militari f'Tal-Pjetà wara żjara li għamel lill-President. Hawnhekk huwa appoġġa kuruna ta' fjuri fil-preżenza tal-Commonwealth War Graves Commission. Nhar il-Ħadd li ġej il-pajjiżi kollha tal-Commonwealth inkluż Malta ikunu qed jiċċelebraw jum it-tifkira. Hija ġurnata li ġiet stabbilita 99 sena ilu mir-Re George V sabiex jitfakru l-membri tal-Armata illi jkunu mietu f'battalji dak iż-żmien ċelebrazzjoni fġieħ l-eroj tal-ewwel Gwerra Dinjija. Din is-sena għalhekk jum it-tifkira jieħu dimensjoni aktar importanti għaliex kien fl-1918 eżatt 100 sena ilu meta fil-11 ta' Novembru intemmu l-kunflitti mdemmija ta' dik il-gwerra qalila. L-ewwel gwerra kienet spiċċat formalment fil-11 siegħa tal-11 ġurnata tal-11 xahar. Sinonima ma' din il-ġurnata hija il-peprina, il-famuża poppy, illi bdiet tintuża f'dawn iċ-ċerimonji mill-1921. Intant aktar tard mal-jum il-Prinċep Edward żar ukoll il-Barrakka ta' fuq fil-Belt.